Iktar minn miljun vettura vjaġġaw bejn Malta u Għawdex matul l-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra. Dan ifisser 13.4% iktar meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2012. Dan huwa dovut għall-iskema tal-Free Go Zo Weekend li saret f'Novembru li għadda u l-presepju ħajta Betlehem f'Ajnsilem f'Diċembru. L-akbar għadd ta' passiġġieri ġie reġistrat f'Ottubru żieda ta' 38.1% meta mqabbel ma' Ottubru ta' 2012. L-att ta' vetturi li jagħmlu traġitt bejn Malta u Għawdex żied bi 15% li ammontaw għal 287,872. F'dawn it-3 xhur kien hemm żieda ta' 15.5% fl-att ta' vetturi li qasmu l-fliegu u żieda ta' 3.5% fuq in-numru ta' vjaġġi. L-ikbar numru ta' vjaġġi saru f'Novembru. Fuq bażi annwali 2013 rad żidiet fin-numru ta' vetturi, vjaġġaturi u vjaġġi bejn Malta u Għawdex. B'mod ġenerali l-att ta' vjaġġi tela minn 115 jew 0.6% matul l-2012. Il-persuni li vjaġġaw żied bil-fuq minn 300,000 jew 7.4% fuq is-sena preċedenti fil-waqt li n-numru ta' vetturi li qed jaqsmu bejn Malta u Għawdex żied b'94,170 jew 8.6%. Awwissu reġistra l-ogħla numru ta' vjaġġi 1872 jew 9.6% tat-total kif ukoll l-akbar sehem tal-vetturi u persuni li vjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer kienu ta' 130,623 u 500,226 rispettivament.